Sarit li f'okkazzjoni bħal din. U jaf xi ħoss jingħid għalih aħjar li mara x'kieku żgur kont naqta' biljett tumur miegħu. Falkant. Insemmu ngħidu kif ilid, daw Enzu minn dejjem kienu ikanta waħdu. Imma mhux waħdu qed ikanta mis-sier ta'. U mela ma jafux wens! Nittama ma jabżu għalikom issa! Ma spjera. Ħanaraw! Hello! Min inti? X'inhu? Le skusi, l-aħsara l-ħadd qatt ma għamilt! Qarhom mhu missieri f'sebqgħu ċċassat jarok mawiċċhom! Ħalli għalli għalli qisha tal-aħbarijiet! Kollox kun taf alla jbiere! Allura sa x'ġara eżatt, omok l-isptar jeda. Imma meta tidher qudiem in-nies, titkun libes żlek. Għalmin u fix-xitwa hux. Mela issa ngħid lill-mara u nitilgħu il-belt ħalli xi libsaw. È stato meraviglioso, Enzo. E chi hai tu italiani, o è conto lei? Grazie. Veramente. Ma dinx biċċa xogħli. Ma nistax naqdu l-addar u qasbu il-mobajl. Ara, driver, suq dal-indirizz jekk jogħġbok. Allora ma ċerpedix daċċaj għabel biex konna li ġuħani. Għandek raġun, imma għalaw li ċirkostanzi li ma kellix kontrol fuqom. Għadha najdek kollox. Veru, imma ma xtaqċ naqalak minn għawdex. Le ma ġiċ għalija, kelli niħu taksi. Il-mobile mitfi, u d-dar mu wix. Imma smuħi niċef. Ma fġara. Le, meta ċempilt ma kien hemm ħadd. Issa nerġa' nċempel ħalli nara jekk jafux b'xi ħaġa. Il-papa rieqed. Ħallih, toqgħod tajbu xejn il-lejla. Għada nerġa' nċempel. Imma daw x'affarijiet huma? U t-tifla! It-tifla miegħu qiegħda! Ara qis li ċċempilli wara ċempel illumu? Tħalli nix noqgħod inkwetata? Okej, issa nerġa' nċempillek ma. Ħalli naqta forsi nara naqbadix. Ċawa lissa. Hello, Aaron? Ammu kem qiegħda? Nista' nkellimha ftit? Iva, llu wasalt. Ma! Ma! Hello! Għalim ġa wasalt? Kif mort l-Australia? Jiena mort tajjeb kieku. Intom kif intom? Għalli jista' jkun Kelly. Mori semqiegħed. Le maġiex. Kif hini din? Ilu ma jersaq hemm aktar minn erba' tiegħek. Il-karozza tiegħhom qiegħda. Ċempilt l-isptar, forsi ġraw xi aċċidenta. Ara qis li ċċempillita, tħallini ġbla risposta. Għax issa qed ninkwita anke jien. Ħalli naqta' forsi nara naqbadix. Ċawa lista. Oh, no.
Hello, St. Luke's. Jek jaġbuk biex nitċekkja jekk daħlu xi żewġi mor istriganza u tifla ta' 3 snin. Okej. Kemm se ddum li? Triganza miss. Le? M'għandek xejn? Orra, grazzi. Ma fejn se tamar? Hello? Aw, ma. Xejn? Għaddi kam ċempit l-isptar issa. Ma jafu bxejn. Mela, l-kellina ċempiltila. Tafx qartli dilu ma jirsaq aktar minn 4 lem. Ma nafx. Tinta l-lejla qatt ma stennejta. Tam misteru. Mela, ma risq qatt tagħmel li jekk lili. Morris jaqan? Ekku, xandi bżon senjora. Fidwar Morris xaqtin kelmek, surġent, dana jina mort l-Australia biex natixi wirjitem mill-emigranti Maltin. A meta ġejt lura l-aeroport, ma sebtux jistennini kif temna, mort id-dar u lanqasem ma kien. Ċempil tlommi, ċempil tlommu, ma ħadd ma tani li ċken ħiel, u biex taqqat miegħu hemm it-tifla, ta' sentej sintja. Inti għalli jista' jkun iċċekkejt l-isptar biex tara kellu xi inċident. U l-karozza tiegħu, ta' fejn qiegħda? Iva ċempilt, imma ħadd ma jaf b'xejn. Hemm minnha ma nafx naqbad naħseb. Ma seta' mara nċeqrabu jew xi ħbieb. Kollox jista' jkun. Imma Morris kien jaf li kelli nasal, żgur mhux se jagħmel ħaġa bħal din surġent. Ara ħalli ninforma waħda l-ispettur. Hello. Sir, għand il-Mrs. Triganza, kjibbuk importanti law daqxej nkellmuk għandek minuta. All right. Del waqt il-għajn, sir. Tabdi minnaw, sinjur, għan it-law kjibbuk. Għaziz ibni Dario, il-ħarfa li ħlift, issa ġit imwetta. Il-qalb ta' dik il-mara li tanġa li tegissofi issa tinsab infarka. Infarka, infarka. Nisej infarka. Iċċiet. Nisej infarka. Nimxie għamur. Għandek mittel fraġun, Roberta. Imma se ta' għagġara biex Morris u sinti għadderu għattaktar. Jien taf xinajt, li kif huwa ħarab, kien juhu ħwejġu miegħu anke tat-tifla ngħidu. Ma kien it-safra li sifit. Qed nistħajjinni qed naħlom bħalma kera. Il-pulizija x'għalulek għad? Dawk kieku bdew bit-tfittxijiet tagħhom. Mhux biex inweġġgħalek qalbek Roberta, imma l-passaport sibtu d-dar. Iva, kollox hemm qiegħed anke l-flus, fil-kaxxun għadhom kollox hemm. Mela da ma setax ħarab allura, kif kollha l-flus, uqas il-passaport ma konti sib mhux hekk. Ma fejn se naqbad infittxu Mart? L-aħħar li kellimtu fuq il-mobile, kif smajtu? Passoltu kien? Taf xi li tnajlek? Iva, kollox normali kien. Kull ma qalli fl-aħħar li ġejja li għal l-airport. Dak kollox, ma nistax nifhem xara. Hemm bżonn niżel sa Malta. Dik it-tifla jeħtieġ li nqaf magħha f'dal ġranet. Immorru flimkien imer? Le, ma jaqbilx li mmorru tnejn. Ħammur jiena til. Id-dar mhux ta' minn ħalwa waħda. Mela ma tiftakar ġara għalhom dawk tad-deredi. Imbagħad hemm l-annimali.
Jekk ma sejħu ħsibha ma tmux inti. Insomma, jiena lest li nagħmel dak li tixtieq inti. Wara kollox mhux importanti jekk niġi jew le, jekk taħseb li huwa ħjar li noqgħodaw, noqgħodaw. Bil-ħaq, inti insejt li kellha tiġi oħtok? Ej bil-ħaq kif qabżet li minn rasi. Insomma dik mhux problema. Jekk frakas inċempilla u ngħidilha tiġi waħda ddieħla. Anzi ma nċempilla issa ħalli ma ninsiex. Mġnun, sewa ngħidlek jien. B'dak li għamilt qed tistiedeni kwid kbir fuqek u fuqna. X'isir minnek jekk il-pulizija tiskopri li Morris jinsab maqfur f'kantina tagħna, eh? U minn ġie qalek il-pulizija ħarni x'qed tagħmel dan? Minn fejn hu maqfur? Ħadd ma jista' jsibu. Intejt li trid, imma mbattejx li ma wissejtekx. Sewa jgħidu li fid-dinja ma tistax toqgħod bi kwietek. Possibbli ma tħorġu fik ir-rabja ħasin għal dik il-mara. Meta niftakar tifet għandek illu tem ħajtu qed teġrament. Imma possibbli li hemm. U mela ma nħoss, taħseb inti m'għandix qalbi maqsuma għal dak li ġara. Jew insejt li jiena ommu. U bħala ommu nista' xi darba ninsa dward, eh? Ejdli! Jien ma nistrieħx qabel ma nara Robert Arms per Monte Carmeli. Hemm biss posta dik. Hemm biss posta dik. U tattenx inti tgħid. Għax wisq nibżgħa li dak li qed tixtieq lil ħadd ieħor jista' jiġi fuqek. It-tifla. It-tifla x'għamiltu biha? Għaliex frittuha minn missiera dward? Iva x'ġara dan l-ajjar kollu. U mhux il-papa qed tipprova nsemmu bil-periklu li daħal fih. U int ukoll ta! Għax int kompliċi miegħu! Int ma tifhimx fuq dawn l-affarijiet. Għal dak kollu li għamlet lil hija Dario, dik il-mara jixi qira ferm aktar għar minn hekk. Mela kont għadek rieda. Mela l-lumba kontxol. Kif intajt?
Għandek xejn mal-jien ġodda? Le, kollox l-istess. Mela għandek ġejt? Iva, xtaqt nabdi weekend mija. Imxi, bambin batek. Ma ti tagħmel kuraġġ ruħi, ta? Kif nista' nagħmel kuraġġ meta bdaq waħda sektruħi mifruda u minn bidun żewġiek ħetrem bla spjegazzjoni ta' xejn. Hello. Ġara, fin ċempel issa? ċemplet maro, uriet atkellem il-Morris, u fisċet titqa, xin fisser dan ma. Jattix xrajdi kore, Roberta, dal bis issa taqbat mi għeti ċempelle. U mela daw ċemplu mid-dar, dok biġi telefon box ċemplu. U għara kollox dak ma jafux jekk għandix telefon ID caller jew le. Ħewwiġ bujien. Hello. Hello. Min inti? Żomlini għal ngħidilha għalik. Min ma? Tom igat il-pjanista. Hello Tom. Mhux ħażin. Imma ngħidlek is-sew bħalissa m'għandix moħħ. He? Le, le, mhux fuq saħħti, saħħti kieku tajba. Inti ma tafx iġrali. Le, meta ġejt mill-Awstralja, la sebt iż-żewġu qa sebt tifla. Eħe, ma nafx sar minnhom. Mhux għalhekk għadlek m'għandix moħħ. Le, le, grazzi anzi. Imma lej jisma' minnek. Fil-kasik, dak inċempillek eħe. Arrat. Ciao Alissa. Minu dan Tony Gatt? Tkanta miegħu? Tony huwa l-pjanista tal-grupp. Bħalissa qed naħdmu fuq album ġdid. Bajt jgħidawx. Ara, ħammu naqta t-taġi. شنو هالو ديك الطفلة ايه وجوا هي ايه وجوا يا جبو كاونا صبي ديا ما كنت تجو ايوا او نحبو نجو موريس اركن يهدم قبل الجوك اللي عندو اللوم فير همون نكلم المسيس تريغانسا تا دوايشيش Il-raġel tagħha dak isparixxa li kellimtek dwaru l-bieraħ. Ara ma ddumx ta'. Isma', għax ma tiġix miegħi. Mmorru nkellmu għal flimkien xejn irwa daqsxejn is-simpatija tagħna. Hello, Sinjura Triganza. Hello, Sinjura. Ħallu nintroduċi ruħi. Jiena Teddy Bonello u din Marti Vera. Jiena naħdem ma' Morris. Għandu pjaċir. Antiħor. Għandu pjaċir. Maġġib il-qeda. Grazzi tal-interess. Jina ċempilt li direttur is-Sur Manduka biex ngħidu b'dak kollu li ġara. Iva, naf, naf. Kooperazzjoni naħdem fl-istess uffiċċju. U għalli kollox. Il-pulizija ma qalulkom xejn? Le, xejn sissa.
fuq għadhom għaddejjin bit-tfittxija tagħhom. Miskina, Sintja, binti, povra tifla, emnu, ma niflaħx naħseb aktar. Kont jien li ħajjarta toħroġ ftit, forsi d-derri. Sema toqgħod maqful hemm ġew, fejn ħlift ifkiriet m'hemmx tagħhom aktar għad. Mela x'inhu sew għamiltu? Billi toqgħod maqful hemm ġew ma tassolvi l-ebda problema. Ħanaħulkom niskondu. Kif tkunu tafu xi aħbarijiet ġodda nfurmawna. Għax tistgħu ninsabu nkwetat dwar Morris. Ħallu f'idejja. U grazzi ħafna ta' tal-interess. Xejn. Smort għamil b'idejja. Ma kienx moment fi mort bil-kejk dik it-tifla. Ġara ma. Dik it-tifla ma tiex toqgħod. Jien kien għalija li t-tibla qatt ma kellha driga bija. Ibni x'irt li nagħmel. Taf xi rbatta m'għamel magħna meta mitwissieret. Ħaqin inħoss nieħed li jaqtar. Ent m'hemmx tindumla bien xiet biex tidħol fih. U x'inkwitu li qed issemmina? Jekk il-pulizija tindumna li t-tibla qiegħda għandek, int teħel daż-żok li taraha. Mela l-pulizija tax-xulta. Buongiorno, signora. Buongiorno. Il sottriganza, ovvijat? Ent, minint. Jien ġenni il-mekanik. Ovvijat, il signor. Ħalli nejt il-martu. Roberta! Roberta! Eja da xejn! Hello? Hello, Gianni? Oh, su, Porzelli. Tu xie, bikor celesta. Tista tiġi għalija għallejla per ħamsa. Tajjeb? Le kollu xamitlek, kollu xamitlek. Kollu xamitlek. Iva, eħe, sewa ta' eħe. Orajt, narek il-lejla fil-ħamsa. Saffa, saffa. Ara Gianni, għaw ġabek dal-ħodu? Ġek biex nejt il-sinjur, il-karotza l-esta. Xieġi firri, għala l-karotza ta' Morris ed għandek? Da zgu, il għandi daw l-ħar 15. Biddilti la' silinder head. Allora, sinjur, inti għonda, bxejn? Għax jena kontim sifra, Gian, u meta konna fuq il-mobile ma' għallix. Jien għad nisallu ma nistax nifhem ġara. Osru, qatt ma jibx xi ħadd li osfor. Hekk ġralhom żewġi u binti. Osru. Flisem tal-miss, hemm minni m'inhiex nifhmek x'inti tgħid ta' sinjura. Ħu paċenzja għalissa ġam, il-karozza żomma ftit ieħor sa ma naraw kif se jżviluppaw l-affarijiet. Kollox sew sinjura, mela mbagħad infurmawni. Saħħa liku.
Dak fejn jemni għal-mar odu odu. U forsi ma rix il-ħalib, ma. Aħna fil-villa, aħna għamu missierna. Minni għasna, għax me ta' kellin hu telefon, għasna għalli ġun, te tħabbi xaħsa, għasna ma jgħidini, għanġi għasna għalli ġun. Buongiorno, signor. Buongiorno, come sei? Le, signor, għax tantana xena għra l-vantado l-ozu. Xolv il-villa, għaj sin, signor. Le. Fiċni li għandi z-zajtu. Ura l-ura għna kif għanamlu? Intom morru z-zajtu, nistennu nifel piazza. Nittam għalli ma jittantan li xejn għal-van jirġe. Għallena, ciao, buongiorno. Saħħa, signor. Signor, si, għabbi. Għalli jistajkum, marres għatkallu xieħek maċa ħadd, għatqallek xaħġa għarek. Insa fejna fjen, għatma għalli xej, għalli li għatma għalli fuq dawla affarijiet. U għanti għatalli kurzitar fej tistaqsini għarru. Laqas jistess ma nafim ma meta s-sipru għek mistarru bħal dan. Għaskun taf xtaqbat tistaqsi veru? Veru, lan għazbit sena ma kon nistenni ħaġa bħal din jien. Għaddewa xartijin u bqajt flama. I bilħaq, taf li bdik il-karta għasmar tant il-pulizija jien. X-karta jien? Minu taħanġibilkom. Sitta mwahla ma l-windscreen. U x-karta jidi, Roberta? U fej sibta? Il-biraħt l-ura. Ma nafx kif, ħallejt il-karozza verra, ma daħħaltix fil-garax. Kikum il-nak norriru għabdik il-kartajna, Roberta? Sewa għet jgħidle, Karon? Najdilkom il-sew, ekkon beħsibni namel. Tafx noqot najt? Li min kiteb dik il-karta zgur għandu l-Morris jew l-Sintja fideħ? Ha, bil-fors, u kiku ux interessandu li waħħal il-karta bħal dik ma' karozza. Għata l-kurzita, dakin għalfix nħat id-dan, Roberta? Kienu 8:30, minni xa tindu mbarra. Sewa ta' għamel, ndek xa fejtu qobbarra tiġri. Tetrit? Iva Melli, għandu ġeħta ras laqqas ma bħat ma stajt. U panadol mandok stok u għoj zgur. Lot il der! Mura la xirit ma jatrit. Hello, Minem. Bonġu, sora, buka tajti. Iva, mux fidnisa unost fjemna. Fil-fatt kont qed nuda xejn kafè. Iva, fid-disa kwart hemm inkun. Kollox għandi ppreparat. Saħħa issa.
Xejt għadu għordu l-avokat? Bix jaffakkan għal għandir għordin. Mura l-lukem mellim għajja. Mela ħed għaf 50, tax ma għajri għerbe pil-ħin. U għattit għaxħal l-leħja taf? Meta tli 60, signora? 30,000, sur spettur. U fejn kienet imwaħla? Inti l-karozza barra tħallija? Is-soltu indaħal għal-garax, imma dakinhar fettilli nħallija barra x-filgħodu kont jirġa' kmieni. Aħna minnaħa tagħna għadna dejjem it-tfittxijiet tagħna. Ħaġa oħra xtaqt ngħidlek, spettur. X'inhi? Qegħdin niċċempluli anke bil-lejn, spettur. L-ewwel ċempilt li mara. U wara anke raġel ċempilli u qalli jekk nagħtik il-sintja lura x'tagħtini. U beda jitħaq. Iżda taħseb x'ħassejt jien. Qatt talbuk flus. Le. Dak li jatlek biss qaluli. Minti għandek xi suspef xi ħadd, żewġek kellu ħafna ħbieb, kellkom xi tgħidu ma' xi ħadd fil-modi. Sa fejn naf jien le. Kombinazzjoni, il-bira ġewwa mir-raġel u binarhom u l-istess saqsewni. Kont ma nista' nifhem jien, dan huwa każ ta' kidnapping. Ħadd ma jagħmel xi ħaġa bħal din jekk mhux għajk jista' somma flus. Jew forsi biex jagħmel vendikazzjoni minn xi ħaġa, tifhimni sinjura. Qed nifhmek spettur. Taf x'naf li ngħid? Li jekk se jibqgħu sejrin ekser jiġġennuni lili. Ma naf se naqbad nagħmel. Hello? Min hemm? Ara dal-għodu lanqas kont taraftek oħt. Għax qiegħda qrib id-dar tiegħek. Konserna għaddin għarak ftit, il ma narak, intem sertkum? Ivi, veja, il-lejla ħirġajena. Narak mela. Ciao. Xieq mis-sabina għandek? Dik bla ħsieb x-rajta. Konti ħamrun rajta farmatura. Mill-ewwel oġbitni. Kella waħda fuq il-pitch, sabina kienet ukoll. Ankul ħadd tajjeb, Edward, mhux hawn? Reġandu l-qorti dal-għodu, memx li tinqata dik l-imbirka kawza. U l-qorti mhux hekk, meta tidħol taf, meta toħroġ, alla biss jaf. Michael, kif inhu? Meta ser jiżewweġ dak? Michael, meta jiġi d-dubin l-abjad u x'hekk jgħidu. Dak aktar moħħu fin-negozju milli fl-arusa nara ħjien. Iżda żagħ tal-lum huma ferm differenti minna. Aħna trabbejna mod ieħor. U ma tabbużax tgħidlu kelma għal ġid. Għax ifur u jaqbad jgħajjat. U jgħidlek int ma tifhimx xieħa. Allura nħalli ħja fett waħdu Matilde. U mhux hekk l-aħjar. Matilde, issa li qegħdin waħedna xtaqt nafda sigriet miegħek. Sigriet? Ort, twedni li dan nister ngħidlek jibqa' bejnietna biss. La int lesta li tiftaħ qalbek miegħi, sinjal li għandek fiduċja fija. Ekku, mel-isma din, dan l-axħar dak il-meġnun li għandi għamel ġennata. Mela xaħni? Inti tiftakar meta Dario tiegħi għalle ħferlu, kien arusnu dik Roberta. Taf ukoll kif miet Dario xek. Biex jivvendika ruħu minn dik il-mara, dwardu flimkien ma' Michael tiegħi u raġel ieħor ħatfu lil-żewġa flimkien ma' bintu ta' sentejn u ġabuhom magħu. Ġabba monki, allura issa fejn qiegħdin? Ir-raġel qiegħed maqfur fil-kantina ta' dir-dar. Filwaqt li t-tifla ħadu għand bidwija għawdex. Dan x'ġennu, mela x'jabha mill-libertà? Nik ukoll taf kemm ippruvajt niftaħlu għajneh, imma ma jridx jisma'. Hemm minni ma naf ser naqbad nagħmel. Li kieku int kont miflokki Matilde, x'kont tagħmel għidli? Mhux faċli nirrispondi jekk ma rajt. Ipoġġik f'qagħda diffiċli ngħiduha. Ħeqa bħala żewġek mister taqbad u tmur tixlih mal-ġustizzja, mhux hekk? Imma llura x'ikem ilu maqfur dak ir-raġel. Ftit aktar minn 15 issa. Imma int allura qatt ma rajtu. Le, għax iċ-ċavetta dejjem fuq użu madwardu. Ngħidlek issew il-birħ billej inżilt hawn isfel biex nara nfittex dik iċ-ċavetta. Imma ma stajt imsiba b'xejn. Mbagħad biex taxxaqa niżel. Nizel Mike u strattali kollox. Hemmhekk x'għamilna Mike, innexxielek? U iva kollox sewpa. Il-karozza ta' Roberta fil-garax qiegħda. Sergio boli għal daqshekk. Il-lejla ġibu miegħek il-Sergio, x'is-16 tinkellmu.
Oh, where you are? All right. Mistennik id-dar mela rob, id-dum xta. Xejr, ġrat li biċċa tinkiteb. Il-karozza ma sibtix. Ed fej qiegħda? Fejn supermarket. Tajjeb mela nistennik. Ara niġejja. Dward Bonavita, ujja? Mela jiddu l-lejla fil-sibta jasal wasta salassa biex ikalmu l-ispettur Brevi. Fil-sibta tinsiex. Sanħalli l karta fil-letterbox. Mamula tana. ċaħat sema u marina kurtana. U għallek li l-ispettur Previ jixtieq ikellmek il-lejla fis-sitta. U le ma qalli xejn, dak wa dar dal-kliem li qalli li qed ingħidlek. U sa jiena naf isli ma dumx il-lejla, ciao. Il-qata liħatjena, meta l-pulizija għalli l-ispettur jitikelmek. Ara hi, mux aħjar flok toqot titmasħan, tmur tara xandek tamel immisfel u tara tuħsib il-dak il-raġel. Iba, ma fej, għasirjek, x'nista' nagħmel? Aj, aj. Ara, aj, tu li ħaġa. Waqt ma kont ġawġi pulizija u ħarrisposta l-ispettur jitikelmi. Dak diċara. U fuq xi jitikelmi. Mhux dak li taħawarni. Biex jasal lejla ħana fuq xi jitikelmi.
Nispera mux għad t-rapportan fuq dwar Morris. Ma naħsibx pa. Kieku l-pulizija kella suspett, musa toqgħod tiġi s-saqsik. Imma tiġi għawd għalib lek kollim kien żgur. Mhux li kien ibni ħasra. Inħoss nimwerra m'għandi sabar imkien sa ma jasu s-sitta tal-lejla. Min int? Għajdi żur Mikallef. Iva, il-biraħ ġejt u tkellimt ma' Miss Brinkat. Imma dak il-ħin ma nkunx nista'. Tajjeb, niġi fil-break. Kollox sew. Tajjeb mela. Ciao Alissa. Tal-insurjens, raġgħu jridu jkellmuni. Possibbli għadha ma daħlitx? Le, ma kienx nismattar. Ma ċennituni. Iqaf. Ċennituni. Melint, ma, skużani, għadhom kif ċemplu li jissa, miex jissoltu, miex ċemplu li ma jwiġbunix, unne għadda ma sibnijix. Mux dorna ma kollum kien kieku, ma li bli turħula, kolla, il-karotza għaxejn, għassidej għaxejn, għassibnija. Nalla kien ċer il-miskina, għasandi biex inħallasa, kemm għamlet miegħi. Iva, kollu sew. Inti, eġġa, Dalja. Għal xej, għalat minn postu. Isma, Mike, kif spiċċa timriċċa tal-ispettur? U l-anqas ħadd kemm inkwieta l-papa. Dak kien biex karozza li l-wieħed. U mid-dera transfer ma wasalx għand il-pulizija. U minn xtra l-karozza kellu inċident u beħħ l-pulizija ħasbu li għadha tajjeb lilu. Dak kollu, qed tifhem issa. Ġa! Mela wasalt! Dik it-tifla ma tiflax. U ma nafx naqbad nagħmel. Dik it-tifla m'għandekx tagħmilhom ċempillu ħajġi għalija. U mhux billi taqbad u tajt. Jien inħossni obbligata li dak is-sinjur ta' bħal ma dejjem għatlek. Mela lura gawdija! Puw għalik kif ma toħux hemm minn għandek! U xi tisni għandi? Tiġib li tabib! Ma jistax ikun immur jien inħalja weħda dik tifla? Għax ħadejdu t-tabib, jek nisaxi t-tabib t-tifla. Għwek, t-tabib li għaw ġdijt, u l-inna ma jafnix. X-nista najdu, li d-dikta t-tifla. Mu, għalli għalli għalli.
possibli għadek ma rendejġ dward. Ser tibqa serbi għadin l-istoria. Tinsiex għataħat meta batalik l-ispettur. Kullem ma nsejġ għajja. Hello, minn hemm? Għajd li Manuela x'inqala. U da meta? U lissa. Ġibtela tabib. Iba, issa ixri li hemm bżonn. Mbagħad nirranġaw tħabbix rasek. Iva, kif għatlet. Mbagħad ġej ċempilli wara kif għaddiet. Saħħa lissa, saħħa, saħħa. Hello, minem? Signora, waqanna l-futbol fil-ġnien. Jimportek ta' tijuna? Ara, ħaniftaħ lek il-gate. Hudu? Grazie. Għamilli biċir sażuħ, murant il-pulizija u għajdilom li qiegħed awwisfel maqful kontroll volontà tiegħi. Lilek donni nafek, int għandek xi Toyota. Iva, kif taf? Missiega John il-mekkanik, int għandek il-karozza għandu, veru? Verissimu, il-bomb imbagħadek ja ħasra. Mur għamilli biċir, mur fittexajt il-missierek jieħdu klas, għajdilhom li qiegħed maqful hawnhekk. Mur sabiħ, mur. Baba misejjer. Mur grazzi. Il-bomb imbagħadek. Ġejt int, fejn kontajt, taf kemm ilha tistaqsi għalik ommok. Bliħa ngħidlek pa, naqas se temmilni. Biex inġej għajdli ħaġa. Ara mur ġibliti, ħalli ma twax tinqal ommok. Iva sma wel pa, din ħaġa serja. Ejja, fittex għalaħħa. Kont qed nilgħab bil-ballum ma' sħabi, u f'daqqa waħda waqanna fil-ġnien ta' dik il-villa. Dik il-villa l-kbira li hemm dejn il-kappella ta' San Pawl. Taf li mi pa. Biżgur li naf, allura? Ċempint, u s-senjura kemmitni minn fuq l-intercom, fetħiet li grada, u qalt li biex nidħol noħol ballum u noħroġ. Jiena kkamilt, tgħidx kemm dok niġri maġrin għax tgħidx kemm ukbi. F'daqqa waħda ngħid raġel u qal li biex inċib il-pulizija ħalli joħorġuh minn hemm. Jiena raftu minn l-ewwel dak ir-raġel, taf minn hu pa, dak li għandu t-Toyota hemm ġew. Din vera ma titwemmix, mela sewwa kienet qalt li martu. Għax ħanamlu ġew. Mura tromok li serin lassa, jien ħanet ħolgax naħsel idejja, ejja hawnhekk għoddumx. Magħwela ċempet tilha? Ja, bilħaq għax insejt ngħidlek, il-bieraħ murnaw biex inaw Ingrid u għaddejna San Manuela biex naw kif it-tifla. Iba, imma lili ma kexej. U għax meta ġejna fuq triqet u filgħodu insejt ngħidlek.
insomma, sa' kif għaddiet. Issa mhux ħażin, imma dik Manuela taġġibhom l-affarijiet. Tlaqna pa. Sur Edward Bonavita, polizija, iftħinna jekk joġbok. Għandi l-warrant tal-arrest tiegħek. Urina fejn qiegħed il-priġunier li għandek miżmum fil-villa tiegħek. X'intajt urġenti. Jien ma nafx xejn fuq dan qed tkun tagħmel bih. Mhux aħjar qed tilna bil-qalb it-tajba inkella jswilek Karsu Bonavita. Kollu nu tliba. Le mhux ċajta jien Morris, għadni kif ġejt issa meħlus mill-pulizija. Ejja lasa ta' San Ġiljana x'hemm ma jieħduni. Iddum x'ha nistennik. Għat-tifla toqgħod il-koppa Roberta. Ejja ħdu ħsieb kollox il-pulizija x'qaluli ħajġibu lna d-dar. Kieku taf min xi għaddej f'dawn l-aħħar ġimgħat. U jien mhux l-istess ja ħasra. Hemm miss fil-maqful f'dik il-kantina, nimmissjakom kont ħa niġġennen. Allura min ikkidnap jak tafu? Personalment ma nafux. Imma ċertu Edward Bonavita qalu li jismu. Edward Bonavita? Edward Bonavita? Issa fimt kollox mela? X'int trob? Ħanejlek inti ma kont ma tafx li jiena kont tarusa lil Dario. Dario jiġi ibn Edward Bonavita. U dak baqa' jwaħħal fija x'Edward Bonavita kien qalli li jien kont il-kaġun li ibnu miet. Dak kien miet b'inċident ta' traffiku, fimt issa? Allura kif ħatfuk? Dak konna mixjien peress li kelli l-karozza għand il-mekkanik, u mor dawra bit-tifla. Daqqa waħda waqqet karozza, ħarġu żewġ tirġiel m'għamda, qabdu tefawli borza ġurasi tefawni fil-karozza naturalment. Ħatu li l-sintja wkollu telqu bina. Imma ma tixtaq ta' qalbek, Lod. It-tabib stess qallek li għandu ċans li jeħlisha. Imma tinsirx dan huwa t-tieni attakk li taħ. L-inkwiet bideh stess ġabu, qatt ma sema minni dak. Issa li għadda ħallih inut li toqgħod issemmih. Qabilha,
L-avukati kellimtom? Imman billi kellimtom. Imma lissa ma nistgħu nagħmlu xejn qabel ma jiġi f'siktu. Imorri nieħdu kikra kafe, Matilde. Issa la qegħdin hawn imorru tulu mill-ewwel ta' mhux kemm indur il-kantuniera. Iva, jara. Għallek mis-senjur ġew. Ara, ġibtlek dan regaġ kejke, imma mill-qalb, biex tibqa' tiftakar fl-okra li għamilt miegħi. Li ma konċent, ma nafx minn kien se jaħlisni minnu hemm isfel. Mela inti li kont baqful fil-kantina? Jien huwa. Ixaru każa ħalitkom hawn barra, idħlu. Għaddu, għaddu. Hu issa għadda kollox tiegħek. Iva veru. Imma għal Roberta kienet trawma kera, mhux vera. Ma nixtiex niftakar f'dawk il-jiem. Ma nixxi ngħidu, imma jien mhux ukoll. Dawk il-jiem ma setgħu jgħaddu qatt hemm isfel. Sew ir-Roberta u sew il-Sintja ma stajx innifihom minn ħuddi ma jnejja. Nisma. Veru li Sintja ħadu għawdex? Mela xejn, jien wara sef nafta. Imma satel. Ma nixtiex nibqa' nitkellem fuq il-passat. Issa nħabtu t-taxxi ma' xuxin. Un ringrazio a Copia, la libreria Taviera.